Is-sezzjoni kunsilliera Partit Laburista esprimiet l-apprezzament tagħha fil-konfront tas-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni tal-Proċess Amministrattiv Deborah Xkembri għal fatt li s-suġġerimenti mressaq mill-istess sezzjoni kunsilliera ftit ta' xhur ilu ġew milquha u adottati. Fost dan kien hemm l-amalgamazzjoni tal-Fond Urban Improvement Fund u l-Commuted Parking Payment Scheme. Dawn huma fondi mħaddma mill-Awtorità tal-Ippjanar u kien hemm żieda fil-kriterji ta' proġetti li jaqgħu taħdan il-fond, tant li issa kull kunsill lokali jew NGO tista' tapplika l-fondi għal kull tip ta' proġett, sakemm dan ma jkunx xiri ta' proprjetà. Il-President tas-sezzjoni Mario Fava spjega li dan se jagħti nifs ġdid lill-kunsill lokali għaliex issa kull proġett li wieħed jista' jimmaġina fil-lokal tiegħu minn tisbieħ taż-żoni sa bini u tranġar ta' toroq se tkun tista' ssir talba għal fondi għalihom minn dan il-fond. U fakkar li ma dan wieħed irid iżomm f'moħħu wkoll iż-żieda ta' 4 miljun euro fl-allokazzjoni diretta tal-Kunsilli Lokali għas-sena 2017. Is-sezzjoni kunsilliera Partit Laburista laqgħet ukoll b'sodisfazzjoni żewġ skemi ta' restawra djar skedati kif ukoll faċċati ta' residenzi privati li se jagħtu uplift lill-lokalitajiet. Intqal li huwa wkoll ta' sodisfazzjoni l-fatt li l-Kunsilli Lokali se jkollhom sem dirett fl-iskema tar-restawr tal-faċċati u se jkunu l-pont bejn ir-residenti tagħhom u l-Awtorità tal-Ippjanar. Is-sezzjoni kunsilliera temmet ħeġġeġ il-Kunsilli Lokali jimpenjaw ruhom f'dawn l-iskemi sabiex inkomplu naraw titjib u tisbieħ fil-lokalitajiet rispettivi tagħna.